Keith Schembri, illi kien iċ-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, allegatament stefa l-mobile illi mbagħad qal illi kien tilef eżatt wara illi Net News żvela illi l-imprenditur Yorgen Fenech kien lest biex jixed kontrih mal-Pulizija. Dan ġie konfermat mis-sit Lavin Malta illi ikkwota sorsi li qalu li l-mobile illi Schembri qal li kien tilef ntefa nofsiegħa biss qabel ma ġie arrestat mill-Pulizija brabta mal-investigazzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja. Fil-fatt, l-aħħar traċċi tal-mobile kienu fil-mellieħa ftit passi bot mir-residenza tal-ex Chief of Staff ta' Muscat. Fis-sija bikrin ta' 26 ta' Novembru 2019, Net News kien żvela illi Yorgen Fenech kien lest jagħti informazzjoni illi kienet tipponta lejn Keith Schembri. Matul il-lejl, Net News kien żvela wkoll li qabel mar id-dar minn fejn eventwalment kien inġabar mill-Pulizija, Schembri kien dam sigħat twal fir-residenza privata tal-ex Prim Ministru f'Muscat f'Burmarrat. Fil-qorti, l-ispettur tal-Pulizija Keith kien xehed illi flimkien mal-ispettur Kertzara wettqu tfittxija fir-residenza ta' Schembri minn fejn ġabru bħala evidenza tamir elettroniku. Madankollu il-mobile baqa' ma nstabx bl-ex Chief of Staff ta' Kastilja jisħaq illi tilfu. Jidher illi għall-investigaturi il-mobile ta' Keith Schembri qed jitqies bħala essenzjali minħabba messaġġi u dejta oħra illi aktar x'għandu fih. U għalhekk illi l-għajbien ta' dan it-tamir qed jibqa' jitqies bħala misteru, issa aktar u aktar illi sar magħruf illi dan intefa ftit minuti biss wara żvelar ta' informazzjoni bħal din u qrib id-dar tiegħu stess.